Iċ-ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, juru li sal-aħħar ta' Settembru li għadda Malta kellha r-raba' l-inqas rata ta' qatt fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Għal dawn l-aħħar xhur Malta baqgħet iżżomm posta fl-ewwel 4 postijiet fl-istatistika tal-Eurostat tal-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi Ewropej. Iċ-ċifri għal Settembru juru li r-rata ta' persuni jfittxu x-xogħol f'Malta kienet ta' 3.4%. Kienu biss il-Polonja, il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li kellhom rata ta' qatt ftit inqas minn Malta. Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna kienet ukoll ta' 0.2% inqas minn kemm kienet fl-istess xahar is-sena l-oħra u n-nofs tal-medja tal-Unjoni Ewropea li kienet ta' 6.3%. F'dak li huwa qatt fost iż-żgħażagħ ta' taħt il-25 sena, Malta b'9.3% kellha s-seba' l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi Ewropej. Ir-rata tal-qatt f'Malta kienet 5.2% inqas mill-medja Ewropea. L-istatistika tal-Eurostat turi li aktar minn 33% taż-żgħażagħ Griegi huma bla xogħol, segwiti miż-żgħażagħ Spanjol bi kważi 33% u żgħażagħ Taljani b'rata ta' qatt li tlaħħaq kważi id-29%. Ir-rata medja ta' qatt fil-pajjiżi li għandhom il-munita euro f'Lulju kienet ta' 7.5% fejn ftit aktar minn 12 miljun u 300,000 ruħ jinsabu bla xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.